Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna ppreżenta t-tielet budget f'din il-leġislatura u tmien wieħed ta' dan il-Gvern imbagħad ta' miżuri ġodda li se jippremjaw lil familji bieżla lil dawk li huma fil-bżonn waqt li jħares is-sostenibilità. Waqt li elenka l-isfidi tal-ewwel snin fosthom il-bini ta' ekonomija sostenibbli u t-titjib fil-governanza fiskali, il-Ministru Scicluna sostna li dan il-Gvern qatt ma beża minn dawn l-isfidi u ndirizzhom. L-ewwel ma milna kien li kabbarna l-potenzjal tal-ekonomija li tkun tista' tilħaq miri li ma konniex qatt noħolmu li setgħu jintlaħqu. Dawn saru permezz ta' riformi bil-ħsieb u bil-għaqal. Riformi li għalkemm dakinhar kien hemm min ipprova jċekkinhom, illum qed insibu rappreżentanti ta' gvernijiet barranin isaqsuna biex isiru jafu aktar dwarhom. Id-diskors tal-budget għas-sena d-dieħla ikkonferma dak li ddikjara l-Prim Ministru Joseph Muscat, jiġifieri li għat-tielet sena konsekuttiva ma żied jew daħħal ebda taxxi ġodda. Bil-Ministru Scicluna ħabbar bi kburija li għal 5 sena wara l-oħra pajjiżna se jirreġistra surplus. Fil-fatt, għas-sena d-dieħla dan il-budget se jerġa' ma jżidx taxxi. Bekk dan se jkun it-tielet budget bla taxxi. Barra minn hekk qed nippjanaw li s-sena d-dieħla nispiċċawha b'surplus il-5 sena wara l-oħra. U waqt li mhux se jiżdiedu t-taxxi, il-Professur Scicluna elenka ħemel ta' miżuri li se jaraw li l-ġid li nħoloq mit-tkabbir ekonomiku qawwi ta' pajjiżna jasal għand kulħadd. Dawn jinkludu kumpens tal-olli tal-ħajja ta' €3.49 fil-ġimgħa, żieda ta' €7 fil-ġimgħa għal 92,000 pensjonant, il-persuni b'diżabilità severa se jingħataw l-ekwivalenti tal-paga minima nazzjonali, għall-ewwel darba tħabbar tnaqqis tar-rata tat-taxxa fuq id-dħul mis-sara bl-ewwel mitzija fis-sena tal-ħaddiema li l-paga tagħhom ma taqbiss l-20,000 fis-sena se tibda tiġi intaxxata bil-15%, miżura li se tiswa lill-Gvern €5,300,000, bonus addizzjonali ta' bejn €15 u €35 għal żidiet riċenti f'ċerti prodotti, rifużjoni tat-taxxa għal 200,000 ħaddiem b'ċekk ta' bejn €40 u €68 fit-tnaqqis ta' taxxi, ġurnata oħra mal-lif tal-ħaddiema. Wara li fil-budget għal din is-sena il-Gvern żied iċ-Children's Allowance minn Jannar, bonus ġdid ta' darba ta' €300 għal kull twelid jew adozzjoni. Miżura oħra fil-budget għas-sena d-dieħla se tgħin lil dawk taħt l-40 sena li m'għandhomx biex iħallsu l-kappara f'daqqa ta' 10%. Il-Ministru għall-Finanzi qal li kien ikun ġustifikat li l-budget għas-sena d-dieħla jnaqqas ir-ritmu tiegħu mix-xita ta' miżuri li ddaħħlu fl-aħħar 7 budgets biex isaħħaħ dak li jagħmel. Iżda minflok qal li dan ir-ritmu ta' miżuri ġodda qed jiżdied u mhux jonqos. L-infiq fuq minnu l-aktar fil-bżonn, inkluż l-anzjani qed jilħaq somom rekord biex jekk hemm minnu f'riskju ta' faqar ngħinuh isir